Meta aħna ngergru jew meta aħna nikkritikaw, ikun hemm raġuni għalfejn nikkritikaw għax il-membri tagħna qed ipoġġu lilhom infushom f'periklu. Hekk stqarret magħna l-President tal-Bike Advocacy Group Michelle Tartonna b'reazzjoni għal dak li qal il-Ministru Ian Borg fejn iddeskriva lill-grupp bħala grupp li jikkritika. Michelle Tartonna qaltilna li dan ix-xogħol li sar huwa ta' periklu kbir wara l-membri minn dan il-grupp pruvaw huma stess dawn il-bike lanes. Nixtieq nistieden lill-Ministru u l-periti li jiddiżinjaw din ir-roundabout biex jiġu jippruvaw huma stess. Hawnhekk maħniex qed nitkellmu fuq perċezzjoni, fuq interpretazzjoni, imma fuq esperjenza. Ejjew uruna. Qaltilna li meta jkollok roundabout b'ħafna ħruġ differenti, ma tistax tħalli ċ-ċiklist fl-istess spazju minn fejn għaddejjin il-karozzi. Il-mod kif huma magħmula dawn il-linji ma jurix min irid jagħti dritta lil min, jekk hux is-sewwieqa tal-karozzi jew inkella dawk tar-roti, u l-ebda sewwieq għadu ma jafx jrid jagħmel. Hija stqarret lir-riċerkaturi li l-inċidenti jiġru meta l-infrastruttura ta' triq ma tkunx saret adekwata. Inti ma tistax tibni infrastruttura għar-roti wara li t-triq għall-karozzi tkun saret, il-pjan irid ikun hemm mill-bidunet. Issa, ħafna mill-inċidenti jiġru għax ma jkunx hemm infrastruttura tajba. M'għandux jaqsam kważi xejn mal-fatt ta' jilbes jew ma jilbes iċ-ċiklist. Iċ-ċiklisti qed ipoġġu diversi domandi dwar kif qed isiru l-affarijiet fit-toroq tagħna. Kif se tinċentiva nies ġodda li jmorrulek fuq ir-rota meta għandek roundabout bħal din? Apparti minn hekk, issemmaw l-international standards. Nixtiequ nkunu nafu li huma dawn l-international standards, nixtiequ nifhmu aħna wkoll fuq liema standards ġiet mibnija din ir-roundabout ħalli nkunu nistgħu nifhmu għalfejn saret b'dan il-mod. Fl-aħħar tal-intervista, Michelle Tartonna xtaqet tibgħat messaġġ lill-Ministru Ian Borg. Ministru, inti Ministru ta' trasport kollu, m'intix Ministru biss tal-karozzi, imma Ministru ta' kull min juża t-toroq.